Mela, ħanurikom naqra kif nissettjaw il-headset għal meta l-grupp ikun daqsxejn kbir u ovvjament biex tistanfaw naqra leħenna nużaw il-headset. Mela, number one, ħanixel daqsxejn dal-speaker minn mal-ħajt. Tajjeb, ħanara illi xilt il-power minn hawnhekk u ħanaraw illi is-settings bej wieħed u ieħor qegħdin kif qed naraw hemmhekk just in case ikunu b'xi mod itmessew. Nistgħu ndawru nerġgħu l-speaker. Mela, fil-pouch illi hawn hawnhekk u di importanti ħafna ngħidilkom illi anke wara s-session terġgħu tpoġġu kollox ġo l-pouch għandkom issibu dan il-headset. Illi dan, ħan konferma naqra kajna s-sessa ġili nħawad, jidil li rridu nilbsuh on the left. Tajjeb hekk? Hemmhekk tajjeb, all right. Għax in-naħa l-oħra mhux se jinħaskom. Imbagħad li ħanagħmlu jew ħanaduh minn ġol flok minn wara, jew tistgħu wkoll jekk għandkom qut fuq wara tpoġġu l-apparat kif qed niżel. Issa. Ma li poġġejtuh jew titqabel. Importanti illi naraw illi xenniħ on minn hawnhekk. U għandha tixed dik il-bozza l-ħadra. Importanti wkoll biex kollox ikun konnettjat illi f'din il-kaxxa li għandna nafsu l-power. U naraw illi dak qiegħed issettjat A1. U kif qed tindunaw meta jitnagħmel l-istorbju mela l-headset beda jaħdem. Jekk il-volju ikun għoli, ħadduru daqsxejn hawn wara insibu il-volju illi qiegħed hawnhekk u ħammaxxilu ftit ħalli ma jummaġġi dawna kollha. Wara li ngħidu spiċċat is-session ħanagħmlu bir-reverse mela tfejt l-apparat. Neħħejtu minn marasi, naturalment, poġġejt kollox ġol pouch. Ħana suġġerilkom illi dejjem taraw illi l-parti fejn nagħmlu viċin ta' wiċċna naturalment anzi viċin ta' ħadna tkun qiegħda sejf hemm ġew ħalli anke bħala trabijiet u bħala ħnieġ naturalment innaqsuha ftit u minkejja li l-pouch mhux se jingħalaq kollu nippruvaw nagħlquh sakemm naraw illi mhux se jingħalaq iktar. Il-pouch nerġgħu npoġġuh malajt nitfu il-kaxxa nitfu il-power minn mal-istereo importanti ħafna, l-ewwel minn mal-istereo qabel minn mad-dab. Minkella qalu li hemm ċans nagħmlu ftit ħsara u mhux work it għax-xejn. Nitfuh minn hemm u mbagħad nitfuh mal-ħadd. U hemmhekk rajna kif nużaw il-headset. Grazzi.